Żjara tal-Papa fil-Gżejjer Maltin u Għawċin bl-ebda dubju kienet waħda storika li fiha spikka l-karattru mill-isbaħ tal-Papa Franġisku u l-mod kif il-poplu irrisponda għal din il-miġja. Ħafna selmu il-Papa fatt ta' toroq madwar il-pajjiż kien hemm anki ġera biex jara jilmaħx lill-Papa Franġisku li ma qata' xejn jiltaqa' man-nies għal jumejn sħaħ. Sinifikanti immens l-attività li saret f'Għawdex fejn il-Papa Franġisku kien milquh minn folla numeruża. Papa Francesco! Papa Francesco! Papa Francesco! Ma setax jonqos ukoll il-warda tat-tepp ir-regala tal-Papa lis-Santwarju ta' Pinu. Piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. L-istess sentiment inħass fil-Florjana fil-jum tal-ħadd tul il-quddiesa li mexxa l-Papa Franġisku. L-aħħar impenn tal-Papa kien fil-laboratorju tal-paċi f'Ħalfar fejn il-kap tal-Knisja sema esperjenzi differenti tal-immigranti li jinsabu f'pajjiżna. Daq ta' banet, il-wien, ċabċib u ferħ, mhux biss fil-Belt, il-Florjana u f'Għawdex, iżda wkoll fit-toroq tar-Rabat u anki f'Birżebbuġa. Żjara li fija il-Papa wassal messaġġ ta' tama iżda fuq kollox permezz tal-umiltà ta' Franġisku, il-Knisja seta' tfakkar għal darb'oħra il-miġja ta' Missierna San Pawl u l-fidi li għandna ngħixu ta' kuljum bħala poplu Nisrani.